ħanżewġ żewġ affarijiet li għad. Żewġ il-minn. Mela. Semmejt, l-ewwel bdejt issemmi nies li kienu parti minn taqtija biex il-ġens Malti jissawar fil-ġens li huwa llum. Semmejt il-Mikil Antol Vassalif, semmejt il-dawk li erba' li mietu uħud minnhom fi-Strada Forni fis-7 ta' Ġunju. Però ħanżewġha ma' daw il-każijiet ta' Montenegro, Electrogas, Pilatus li kollha semmejt. Defni Caruana Galizia f'din l-istorja fejn tiffigura? Defni Caruana Galizia illi kitbet ħafna artikli fej tirredikola jew tipprova twaqqaċċajt ċertu nies li kien tara eċċentriċi. Wieħed minnhom kont jiena ġifieri, ġieli ġabet karikaturi tiegħi meta kont nagħmel il-programmi fi żmien Xandir Malta bħala parti mit-Tele Malta Corporation u iġibni b'xi bozza ġo rasi isni jiena xi ħadd ġejn mill-outer space. Imma illum Defni Caruana Galizia li ħadd ma ħaseb li l-assassinju tagħha f'sena 2017 kien se jkun daqshekk fundamentali għal kxif tal-korruzzjoni illi għaw fil-pajjiż. Dina kienet b'dik is-sentenza klassika tagħha. There are crooks everywhere you look, there are crooks everywhere you look, illi sfortunatament ħafna minn dak li qalet mir riċerka li kienet tagħmeli ir-riżulta li huwa vertier li kien verità. U llum għandna ħafna kawżi għaddejjin, inkluż propju riċentement fejn ex-Prim Ministri, ex-Ministri sparixxew. Il-problema hi bir-rispett kollu. Għala l-awtoritajiet tal-enforzar biex qed jiċċaqalqu bħal pulizija. Għala pulizija taqbadlek ma' xi ħadd li miskina xu bil-ġuħ mar jisra 4 landi sardin u tres u l-qorti minn issa lissa mbagħad daw l-iskandli kollha soċjali dawn l-ammonti ta' miljuni imsemmin niġu b'daqshekk diffikultajiet fejn jidħol pereżempju l-ħasil ta' flus. Għax kif semmilli xi ħadd li qiegħataw f'dal-ambjent madwarna il-ħasil tal-flus. Ħasil tal-flus faċli tiġi tajt kif tista' bniedem jgħix b'taħt 14,000 fis-sena jekk tifriżali l-assi kollha. Iktar u iktar jekk dan il-bniedem ikollu familja, ikollu mara u tfal. Però kif xi ħadd qalli u dan hija verità, dawn in-nies li għandhom il-kuntatti kollhom nies oħra iqabdu terzi persuni taħt ismijiet oħra, tant kumpaniji oħra u n-negozju jkun għaddej minn taħt. Jiġifieri il-famuż layering. Però nixtieq tikkonkludi fuq Defni speċjal spjegajt żewġ dimensjonijiet ta' Defni li għal li inti ġil kont bersal ta' redikolu tagħha u tu li tkellmet ħafna jew irrapportat u kixfet ħwejjex bħal Montenegro, Electrogas, Pilatus, Panama, eċetera, eċetera. Meta taġen daw iż-żewġ dimensjonijiet ta' Defni, xi riżulta li hija fil-kuntest storiku, x'tib ta' figura? Fil-kuntest storiku kienet id-dawl illi meta Malta kienet fit-tajn u fid-dlamijiet ta' dak li kien qed isir, illi meta l-poplu kien qiegħed jiġi bajnejh mottija minn għalih qiegħed ma' nies illi qegħdin hemm għall-interess tal-pajjiż u għall-interess tal-poplu, dina kienet responsabbli irrispettivament mill-inklinazzjonijiet politiċi tagħha li kixfet isma'. Dawna mhumiex l-anġli illi qed jipproġettaw lilhom infushom li huma, dawn huma n-nies li qed tik ftit biex minn wara darek jatfu l-miljuni. Allura bla dubju ta' xejn, dak li ħaseb li qatt ma kien se jsir di se tkun parti integrali fl-istorja ta' pajjiżna biex min ikun qed imexxi l-pajjiż joqgħod attent kif jagħmel. Purtroppo u sfortunatament qed jirriżulta ċar illi l-messaġġ ta' Defni għadu ma wasalx fir-ruħ, fil-widejn, fl-għajnejn u fl-imħuħ ta' min qed imexxi l-pajjiż. Mela tlaqna?